Dari, l-istrina kienet marbuta ma' tradizzjoni tal-miliet li t-tfal jingħataw xi ħaġa żgħira tal-flus mingħand il-familjari tagħhom. Illum il-ġurnata din id-drawwa ħadet xejra differenti ħafna. Iltqajna ma' Vince Fabri u miegħu tkellimna dwar il-kitba ta' kanzunetti għall-okkażjoni tal-istrina. Għall-istrina nippreparaw numru ta' kanzunetti, dawn il-kanzunetti ikunu ġeneralment ritornelli osra biex dak li jkun l-udjenza preżenti fil-post tkanta magħhom. Ġeneralment ikunu kanzunetti tradizzjonali u popolari naqilbu l-kliem fuq tema tal-istrina u flimkien ma' tikka banda li inna namlu din l-istrina flimkien għal dan l-aħħar 4 snin. Noħolqu atmosfera sabiħa u tabriju għan-nies u għal dawk li kun qed jarawna fuq it-televiżjoni. L-ewwel idea tal-kanzunetti kienet meta fil-bidu meta ħloqna l-istrina kien il-fuq minn 20 sena ilu, iddeċidejna li niktbu tema tal-istrina l-kanzunetta u flimkien ma' Joe Saliba kont ktibt il-kanzunetta flimkien b'solidarjetà. Li kienet speċi ta' signature tune u s-sigla prinċipali, konna morna minna video il-belt tagħha b'numru ta' kantanti popolari u personaġġi popolari dak iż-żmien. U baqgħet tintuża sal-lum dejjem isiru verżjonijiet differenti u issa wkoll titkanta live ovvjament waqt it-trasmissjoni. L-lirika kienet saret minn Joe Saliba, konna ntqajna kif nintaqgħu kull darba nikbu xi kanzunetta, u mbagħad ħalli f'idejja biex niktab il-mużika nagħmel l-arranġamenti, eċetera, eċetera, jsir ir-recording. U kif jgħidu, kanzunetta ma tkunx taf l-istorja tagħha, kull kanzunetta fiha storja differenti. Inħossni fortunat li din il-kanzunetta baqgħet popolari għal dan is-snin kollu saret speċisa sinonima ma' din l-okkażjoni tal-istrina li hija tant popolari mal-Maltin. Naħseb li kull kanzunetta tibqa' popolari meta ikollha dik il-melodija u dak il-kliem li jidħlu f'qalb in-nies u jibqgħu kantawhom. Jiġifieri jiena personalment l-istil li naħdem ħafna fuq huwa stil melodjus ħafna, kif ngħidu aħna tal-widna, aħna l-Maltin, li faċli kanzunetta tkanta magħha u naħseb dik hija formula li taħdem ħafna. Il-kanzunetti li nużaw waqt l-istrina ġeneralment huma ritornelli ta' kanzunetti popolari, osra, li ndaħluhom nippruvaw ninfilsawhom waqt il-programm. Konna madwar 20-25 kanzunetta osra ritornelli, dawn huma popolari, nibdlulhom il-kliem jiena nagħmel il-proċess nibdel il-kliem ta' dawn il-kanzunetti adattati għall-istrina. U ovvjament hemmhekk dejjem nistennew il-nies ikantaw magħna, l-udjenza preżenti u noħolqu wkoll atmosfera ta' briju wkoll biex inħeġġu n-nies jieħdu gost u iċemplu li huwa l-iskop prinċipali tal-istrina, iċemplu u jagħtu d-donazzjonijiet tagħhom. Jien naħseb il-lingwa Maltija ta' b'mod naturali ma' dawn il-kanzunetti, naħseb li kull lingwa hija adattata għal biex titkanta, jien ma nemminx li hemm xi lingwa li hija differenti, kull lingwa għandha l-karatteristiċi tagħha bħall-istrumenti mużikali. Għandek melodija tista' tiġi interpretata minn pjano, tista' tiġi interpretata minn violin, tista' tiġi interpretata minn kitarra. Ovvjament kull strument ikollu l-karatteristiċi tiegħu. ċerti kanzunetti forsi joqogħdu għal strumentu mhux ieħor aktar minn strument ieħor, imma naħseb li kull lingwa għandha s-sabiħ tagħha għal kanzunetti.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.